l-istudji tagħna llum se ddur għall-aħħar darba u daret fuq il-pankrazzju. Il-pankrazzju hija speċi sabiħa iżda fraġli fl-istess ħin. Dan minħabba li tikber fuq l-aram tar-ramel, ambjent partikolari magħruf bl-Ingliż bħala sand dunes. Dan it-tip ta' ambjent huwa limitat immens ġewwa pajjiżna fejn il-ftit postijiet li fadlinna huma kontinwament medda minħabba diversi fatturi. Xi drabi l-attività mill-bniedem taf twassal għal ħsara kbira fuq l-ispeċi naturali li magħhom naqsmu pajjiżna, xi kultant bla ma nkunu konxi. Iżda dan ma jiskużax din l-qerda. Bħala soċjetà huwa dmir illi nipproteġu il-ġmiel naturali tagħna biex ikun jista' jitgawda mill-ġenerazzjonijiet futuri. Kważi lesti, Karlo. Jiena nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil Aron Tanti għal dan it-tarif verament sabiħ li għaddilna matul is-sensiela kollha dawk il-ġmiel ta' ritratti illi huma kollha tiegħu oġbu jaqsam magħna u magħkom nispera illi meta tkunu barra fin-natura tħarsu ftit iktar ukoll madwarkom. Irridu nibżgħu għalija u nħarsu naraw l-ambjent. Eżatt, bil-bogħod. U meta nkunu mexjin il-fjuri msik, għanu l-insetti kemm jistgħu ma nafġux. Eżatt. Grazzi ħafna Aron. Grazzi Aron, grazzi. Mela, ħdejja għandna wkoll lil Chanel u lil Cheryl. Għax issa ġej il-gran finale. Suppost ikonna applawżi kbar, jgħidulna nkor u hekk. Ara jiena ħanibda jiena, ma ħanċabċab waħda kbira lilek. Grazzi. Waħda kbira lil Cheryl u waħda kbira lil Chanel. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna llum għaliex verament għalaqtulna s-sensiela għala grande. Mhux hekk, Karlo? Iva, jiena kuntent ħafna li kienu magħna għal dawn l-aħħar żewġ programmi u tkellimna ħafna fuq affarijiet differenti u ħdimna wkoll. Allura, b'dak il-mod sebbaħna l-istudju tagħna għall-aħħar darba għal din is-sensiela min jaf ma nafx hekk hux ħajkonna sensieliet oħrajn, imma dik inħalluha mbagħad għalikom it-telespettaturi. Sorpriża kif tagħmel. Dak jagħmlulna petition mbagħad taw jiġu jħorġu bil-banners fit-toroq u hekk. Irridu vale, irridu vale. Cheryl, aħna se nofrulek ukoll rigal ta' kummerċ ġust għax inti kont qiegħda taħdem u allura għadek ma ħaddux grazzi għal Lub Diakonija Parroċċi li nirringrazzjawhom dawn ir-rigali li tawna għal mistiedna tagħna tibqa' tifkira ta' din is-sensiela tagħna. Thank you. Mela, aħna mmorru fuq wara, x'taħseb biex nibdew. Jiena naħseb li għandna ħafna x'nagħmlu, Karlo, għaliex għandna ħafna nies li appoġġjawna f'dan il-programm. Iva. Ħafna nies li mingħajrhom mingħajr l-għajnuna tagħhom kieku ma stajniex iwaslulkom vale ta' din id-darba. Nibda billi nirringrazzja lil Net Television għal din l-opportunità li tagħna lil crew tekniku kollu li b'tant paċenzja aktar mis-soltu għaliex ġenninnihom int propja, ġenninthom inċaqalqu l-affarijiet minn naħa u l-oħra. Grazzi lilkom li tajtuna l-appoġġ tagħkom fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u billi segwejtuna wkoll anki waqt il-ħin tax-xandira. U jekk forsi tliftu xi programm u tixtiequ terġgħu tarawh, dawn il-programmi kollha se jibqgħu fuq netondemand.mt u hemmhekk tistgħu tarawhom. U anki fuq YouTube, Iva, fuq il-YouTube channel ta' Net Television. Ekku. Mela, jiena llum l-aħħar sorpriża tiegħi kienet li għandi l-sponsor bħalma jkollok inti. Tajjeb, għax ġeneralment inkun self-sponsored. Xorta self-sponsored, imma dil-bicċa zaħir għandi dal-pendent minn Jana. Indunaj, mela qabbinnihom. Grazzi kbira lil Jana's Jewelry illi tipprovdi l-ġojelli tiegħi matul is-sensiela kollha u dak il-ġmiel ta' pendent illi tat lilek. Eżatt. Grazzi. U Jana hija ġara tiegħi, allura nsellmilha. Allura iktar, titisselmilha. Naħseb il-gargu. Grazzi ħafna l-sponsors personali tiegħi Alfie's Hair and Beauty Salon għal xari u għal make-up ta' spiss immurrilhom kważi kuljum biex jieħdu ħsiebi. Grazzi lil Nuvo għal ħwejjeġ tiegħi u grazzi wkoll il Miriam Borg in-nail technician tiegħi. Tajjeb, nirringrazzjaw ukoll l-sponsors l-oħrajn li btaw kontribut kbir biex dan il-programm iseħħ. Parti minnu huma u l-Home of Color kien Ruben waqt dawn is-sensieliet kien qed jagħmlilna id-dekorazzjoni mal-ħajt min jaf in-nies li kienu qegħdin jgħaddu minn ġol l-istudju jgħaddu għaw x'inhu ġej.
qed jiffilmjaw bil-nies għaddejjin fuq is-sellum tal-għannu niżlin, fil-fatt hekk konna aħna. Jiġifieri kienet esperjenza unika kemm għalija u kemm għalikom it-telespettaturi nixtieqkom kemm jista' jkun tadduna l-informazzjoni kollha li intom tixtiequ taraw f'sensilit li jistgħu jseħħu iktar il-qudiem fuq il-paġni tal-midja soċjali tagħna u hemmhekk inkunu qegħdin anka nirrispondukom u nirringrazzjawkom ukoll u anke jekk għandkom xi kritika nistennew aħna jienu Valeri kapaċi nieħduha kritika. Ġifieri Jiena nista' ngħid li ħanimmissjak ħafna u ħanimmissjakom ukoll għaliex verament meta proġett jiġi fit-tmiemu u tara dak ix-xogħol kollu l-idejat kollha illi inaqdu flimkien grazzi għall-għajnuna ta' ħafna nies għaliex insejna wkoll nirringrazzjaw lil mistiedna bravissimi tagħna illi kellna matul is-sensiela kollha. Jisibu dak il-ftit ħin mill-ġurnata tagħhom jiġu hawnhekk magħna, però il-ftit ħin ikun hawnhekk u jippreparaw ħafna qabel biex isibulna r-ritratti, l-filmati, l-oġġetti li jġibu magħhom u x'naf jiena. Karlo, grazzi kbira lilek. Grazzi milord. Grazzi immens opportunità oħra li naħdmu flimkien. Jiena nieħu gost ħafna miegħek Valeri. Issa se nagħmlu? Jiena ħanieħu nasa. Ħatu nasa. Ajjejt. F'dad-dawl kollu? Jiena norqod kullum kien. Veru? Mela wisqali, nixtieq illi norqod iktar. Norqod kullum kien ma jipportax. Tajjeb jekk tista' tieħu nasa x'jiena tfadalli x'nagħmel. Okej. Pjaċir. Ciao, ciao. Saħħiet. Ciao Carlo. Jiena tlaqtu ukoll.